Inkontru, l-almanakk kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Il-werja Poġġejt għax għajjejt tiċċelebra sbuħija f'liema tagħmel xejn, fli tpoġġi bil-qiegħda, tistrieħ u tirreżisti l-impuls li tkun produttiv. Fil-Ġemelli Art Gallery, ċeramista u pittur ingħaqdu għal Art of Two, wirja ispirata mill-baħar, rikreaturi fiħdanu u l-ħsibijiet astratti li jqanqal. It-trio mużikali żagħżugħ Ocelot flimkien mal-kantanta B se jkunu qed itellgħu kunċert live mużika jazz ġewwa Theatre Next Door. Fil-ġnien ta' Villa Rundle f'Għawdex waqt il-Made with Love Artisan Fair tista' tesplora qatt ta' oġġetti magħmula bl-idejn, adattati biex tagħtihom bħala rigal lil ħadd ieħor jew anke lilek innifsek.